Arestu Software, kumpanija li tispeċjalizza fil-proċessi ta' pagamenti u li tinsab imxerda f'madwar 35 pajjiż, fetħet fera ġewwa x-Xewkija. Wara li dan l-investiment ħabbar is-sena li għaddiet, fl-aħħar xhur kollox mexa kif pjanat biex inżammet id-data maħsuba għall-inawgurazzjoni. Arestu Software diġà timpjega mal-mitruħ ġewwa l-uffiċċju li għandha fil-Mosta u ċ-Chairman Mario Xkembri spjega kif se tkun qed timpjega mal-100 persuna oħra f'Għawdex. Il-faċilità tieħu mitruħ sa nkomplu nkabru bħalma sa nkabru Malta wkoll, għax sa nżidu xi 70 ruħ sal-aħħar tas-sena Malta, nittamaw li nżidu isu 10-20 oħra hawnhekk, imma l-ħsibijiet huma li dan il-post jintella kollu f'għaddiema sa mitruħ. Iċ-Chairman ta' Arestu Software faħħar l-appoġġ tal-Gvern biex f'temp ta' 9 xhur tinfetaħ fera State of the Art f'Għawdex li issa qed jerġa' jara investiment dirett barrani. Hawn l-Arestu investit €1,000,000. Ifhem, huwa importanti dejjem għax inti tiddili ma' ħafna dipartimenti, naġi nirrepeti sibna l-Ministeru tajnuna kbira lina u faċilitajna l-affarijiet. Iċ-Chairman ta' Arestu spjega kif il-kumpanija diġà timpjega wċin lilhom jagħtu servizz għal diversi snin. Huwa appellalhom biex ikunu l-pjunieri ħalli l-operazzjoni tal-fera f'Għawdex tkun suċċess. Aħna naraw l-aspetti kollha u l-responsabilitajiet li jkollna. Kienna esperjenza tajba ħafna mill-impjegati tagħna minn Għawdex ilhom magħna l-fuq minn 20 sena, ħafna minnhom ġejjin u sejrin Għawdex. Għandna post tajjeb għal disaster recovery, għandna fejn niżviluppaw il-software